Pajjiżna se jadotta viżjoni ekonomika li toħloq l-opportunitajiet minn realtajiet ġodda. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela f'intervista fuq One Radio jiem wara li l-Gvern nieda l-viżjoni ekonomika tiegħu għall-10 snin li ġejjin. Il-Prim Ministru spjega kif din il-viżjoni hija msejsa fuq il-prinċipji tal-investiment fin-nies, il-bilanċ u viżjoni holistika li taħseb f'kulħadd u saħaq li l-prinċipji tar-riċetta li ġabet suċċess ekonomiku fl-aħħar snin mhux se jitwarbu. Winning course ma tibdlux. U allura l-prinċipji se jibqgħu l-istess. Dak ewlieni jibqa' li ninvestu fil-nies. Imma mbagħad hemm realtajiet ġodda. Dr. Abela spjega kif biex pajjiżna jkompli jikber ekonomikament hemm bżonn investiment kontinwu f'kull settur. Tenna kif għall-kuntrarju ta' amministrazzjonijiet preċedenti, illum l-infiq fl-infrastruttura qed jitqies bħala investiment dirett f'pajjiżna u niesu. Ir-realtà hija li għal tant snin l-infrastruttura f'pajjiżna kienet liability. Illum irridu nagħmlu minnha pull factor lejn pajjiżna. Il-Prim Ministru nota kif din il-ġimgħa il-Gvern ħabbar investiment ta' 170 miljun euro fl-installazzjoni tat-tieni interconnector biex pajjiżna jaqbad direttament mal-grid Ewropew b'link diretta ma' Ragusa fi Sqallija. Hawnhekk qal li l-limitazzjonijiet tal-ewwel interconnector huma wkoll riżultat ta' nuqqas ta' pjanar u viżjoni fit-tul minn Gvern nazzjonalista. Jekk tara il-mod kif il-Partit Nazzjonalista faslu l-ewwel interconnector anke fuq livell tekniku nista' nasal biex nikkritikhom għaliex għamlu interconnector ta' 200 megawatts. Meta u nista' nkun kritiku ngħid ma ħasbux għall-futur ta' dan il-pajjiż. Forsi għaliex m'hemmnux li l-ekonomija se tikber. Hawnhekk fakkar kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern spiċċa bidliet fil-liġi biex pajjiżna jserraħ fuq il-heavy fuel oil fi żmien meta d-dinja kienet bdiet tinfatam għal kollox minn dan iż-żejt li ħammeġ. Għall-kuntrarju, Gvern Laburista għandu miri ambizzjużi f'dan il-qasam. Qed inħarsu aħna li eventwalment immorru lejn hydrogen. Mela li mmorru għal heavy fuel oil. Issa tgħidli mira ambizzjuża li mmorru għal hydrogen da żgur li mira ambizzjuża ma kellna ħafna miri ambizzjużi, kellna min daħaq bina fil-miri ambizzjużi li għadna anke waqt il-pandemija kemm daħqu bina meta għamilna targets li huma ċari, ilħaqnihom, imma lħaqnihom għax konna ambizzjużi. Il-Prim Ministru elenka kif anki permezz tal-proġett ta' shore to ship b'investiment ta' 50 miljun euro, bastimenti li jitlu fil-port jingħataw sors ta' enerġija mill-art u mhux jitħallew bil-magni jixelu. B'hekk jitnaqqas it-tniġġis minn dawn il-vapuri b'90% u tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-familji li jgħixu fil-madwar.